Żewġ tfajliet li xtaqu jibqgħu anonimi żvelaw lill-Pulizija li Ebner Aquilina li jinsab mixli bil-qtil ta' tfajla Pollakka fil-bidu ta' din is-sena kien jibatilhom messaġġi ta' intimidazzjoni fuq Instagram. Dan ħareġ mix-xhieda tas-Surġent Malcolm Paċ mill-iskwadra tal-omiċidji meta quddiem il-Maġistrat Marcen Farrugia komplit il-kumpilazzjoni brabta ma' dan il-qtil. Ebner Aquilina qed iwieġeb mhux ħati li qatel il Paulina Dembska fit-2 ta' Jannar li għadda. Iż-żagħżugħ ta' 21 sena qed jiġi mixli li wettaq l-omiċidju bejn l-4 ta' filgħodu u s-6 ta' filgħodu. Nistupra lil vittma, issekwestra kontra l-volontà tagħha u li ġiela tagħmel qatti li offendu l-pudur tagħhom. Is-Surġent Paċ ippreżenta fil-qorti numru ta' ritratti li juha tal-vittma f'Taslima u tal-hostel fejn kienet toqgħod, ritratti li jinkludu l-kamra tas-sodda fejn kienet alloġġata l-vittma u appreżenta wkoll setta ċwievet li kienu nstabu fuq l-imputat. Is-Surġent Paċ qal li hu kienet jaraf lill-imputat fl-awla għax kien parti mill-iskorta meta tressaq il-qorti b'arrest fit-13 ta' Jannar huwa kien ġie eskortat minnu wkoll fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Xed ukoll is-Surġent Derin De Battista li ġibet 42 ritratt tax-xena tar-reat filwaqt li l-Kunstabli Clayton Gatt li kien għal ħafna ħin ma' Surġent Matthew Paċ ta' l-istess xhieda li ta' superjur tiegħu. Is-Supredendent Keith Arnaud, l-Ispettur Sean Pony, Jonathan Ransley u Wayne Camilleri qed imexxu l-prosekuzzjoni f'dan il-każ mejjuna mill-avukati Anthony Vella u Darlene Grima li qed jidhru għall-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali filwaqt li l-Avukat Mario Mifsud qed jidher għall-imputat u l-Avukat Stefano Filletti qed jidher għall-Parti Ċivile. Sissa din il-kumpilazzjoni ilha għaddejja kważi 12-il xahar u Dembska kien l-ewwel omiċidju li mmarka is-sena li kważi waslet biex tispiċċa.